L-istituzzjonijiet li jibqgħu ħajjin huma dawk li jadattaw ma' żminijiet. Għal dan il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo fil-preżentazzjoni fl-Università ta' Malta ta' dokument ta' konsultazzjoni għal liġi dwar l-istess università. Dan biex l-Università jkollha mekkaniżmi aħjar li jiżguraw li din tkompli toffri aċċess b'xejn għall-edukazzjoni ta' livell għoli. Sissa, kif spjegat il-konsulent legali għall-Ministeru Dr. Charmaine Cristiano Grek, fil-liġi Maltija ħidmet l-Università hija regolata fi ħdan il-liġi tal-edukazzjoni. Però f'eżerċizzju li għaddej bħalissa din il-liġi qed tinqasam u tinfetaħ f'numru ta' liġijiet bilan li ttejjeb l-edukazzjoni f'pajjiżna sabiex is-settur jilqa' għall-isfidi tal-lum u tal-ġejjieni. Li qed nipproponu aħna li dawn kollha jinqasmu ħalli ikollna liġi iffukata, ikollna liġi fuq compulsory education, liġi għall-Università ta' Malta li varajna l-consultation paper tagħha llum, liġi għall-MCAST, liġi dwar ir-regolatur, liġi dwar il-professjoni għall-allima. Il-miżuri proposti huma mmirati biex l-Università tkun iktar aċċessibbli, tingħata awtonomija ikbar, l-istudenti jingħataw sehem ikbar biex isemmaw leħinhom kif ukoll trasparenza u kontabilità. Kollox ma kollox tara titjib fil-kwalità tagħha. Miżuri li wħud minnhom l-Università diġà toħodhom min jedda. Barra minn hekk qed ikun propost li l-budget tal-Università ikun miftiem għal 3 snin minflok sena b'sena biex jagħti lok għal pjanar iktar fit-tul. Lilin minn dan, il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo saħaq li minn barra li tipprepara l-istudenti għad-dinja tax-xogħol, l-Università għandha tippreparhom anke fuq livell soċjali u etiku. Fejn l-Università għandha tkun kritiku attiv u kuxjenza tas-soċjetà u tieħu sehem fid-dibattiti li jkunu għaddejjin fil-pajjiż u tikkritika lill-Gvern fejn ma taqbilx miegħu. U l-fatt li inti kritiku onestu sinċir ta' dak li jiġri fil-pajjiż tagħna huwa importanti ħafna mhux biss għall-iżvilupp ta' pajjiżna imma anke għall-iżvilupp ta' soċjetà demokratika, ta' soċjetà miftuħa u ta' soċjetà iżjed kolta. Ir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella laqa dan id-dokument li saħaq huwa pass importanti għaliex għall-ewwel darba fl-istorja l-Università ta' Malta mhux se jkollha biss kapitlu f'liġi imma l-liġi sħiħa liha. Innota li biex tissaħħaħ il-ħidma tal-Università, id-dokument se jkun skrutinizzat mill-partijiet kollha involuti. Meta jkun hemm ħafna għajnejn issa qegħdin jaraw u jistudjaw dak li qed jiġi propost, nistgħu nsibu l-aqwa mezz biex jgħinna li l-affarijiet nagħmluhom sewwa. Jiġifieri hija żmien interessanti ħafna għall-Università u naħseb se jgħin biex jagħmilha istituzzjoni aħjar milli. Din il-konsultazzjoni li tinsab fuq is-sit education.gov.mt/UOM hi miftuħa sal-aħħar ta' Ġunju fejn kulħadd huwa mistieden u mħeġġeġ jagħti l-opinjoni tiegħu kif is-soċjetà kollha tista' tibbenefika minn Università ta' Malta aħjar.